Naħsbu bil-ħames misteru, meta sidna Ġesu Kristu rabtuh ma' salib wara tliet sigħat tal-agonija miet. Flimkien ma' Ġesu kien hemm żewġ tirġiel ħatja li ħaduhom għall-mewt fuq il-Golgota. Wieħed minnhom beda jgħajjar lil Ġesu, iżda ieħor kellu l-biża' talla u ċanfru fil-waqt li talab lil Ġesu biex idaħlu fis-saltna. Aħna wkoll għandna għażla quddiemna li nnażlu t-triq ta' Alla jew tal-bnedmin. Flittra pastorali naqraw. Alla ħalla f'idejn il-bniedem li jwettaq dan il-pjan tiegħu dwar il-ħolqien. Ir-responsabilità kbira li taqa' fuq il-bniedem tidher fl-istorja ta' Adam u Eva. Alla mhux biss iħallilhom kollox f'idejhom, iżda wkoll jagħtihom responsabilità li ma jażlux triq oħra. Din hija t-tifsira tas-siġra tat-tajjeb u l-ħażin li tissemma fil-Ġenesi. Din hija l-għażla tal-bniedem f'kull żmien. Jażilx it-triq ta' Alla jew it-triq kif jifhimha hu, ta' loġika purament umana li tbehdu mit-triq ta' Alla. Is-Sinjura wkoll twissina biex nagħmlu għażla għaqlija li tirrifletti l-pjanijiet ta' Alla għalina. Messaġġ minnhom hija qalet: bħalissa fl-Ewropa uliedi, anzi fuq l-Ewropa, għaddej għamad kbir. Mhumiex jagħtu każ ta' ibni Ġesu. Tafu x'joħloq id-divorzju uliedi, tkissir fil-familji, tħarbit fit-tfal. Uliedi, għażlu l-għażliet tagħkom sewwa u bir-reqqa. Tħallux id-divorzju jidħol f'pajjiżkom. Tkunux bħal-pajjiżi oħra fl-Ewropa uliedi. Id-divorzju huwa l-bieb ta' kollox. Żommuh dan id-diskors li qed ngħidilkom. Ejja Spiritu Qaddis, ejja permezz tal-interċessjoni qawwija tal-qalb Immakulata ta' Marija, tar-Rosa Maħbuba. Ave, ave, ave. Sirna li jinti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk daflar. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nisliba lik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Snemalik Maria, bel grazie memlia, al molei mia. In birka ento fost in nesam, birak il frot al giuftiak Gesù. Adita Maria, al molei mia, Gloria del Messiru lille ben, o lille Spirito Santo, e fiem el vedu essa o deiem, o im al deiem ta deiem, amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, et spes nostra salve. Kont il-fem tal-papa, missirna li jinti fissmawit jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li t-jutint kif fissamek ta' fl-arġ. Ovvja da' kol-ju, għatina l-lum, għabrinna l-dubrina, għajman għafri minn-għafri għalina, għadda għandijin li t-ġiri, s-sidda l-isna bil-għenja għabbe. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej mija, imbirka jinti fost il-nisa, imbirek il-frot tal-ġuftijak ġesu. Għatina Marija, għajla, għabbe. Gloria del Messir, del Libano, del Spirito Santo. Ad discernimento fil Knisia, mille Spiritana Paolo o Mario. Slimalik Maria, bel grazia mia il mulei mia. Imbirka inti fost in nisa. Imbirak il frotta al giuftiak Gesù. Adisa Maria, umana, da parina. Ipsa ufzia, da Slimalik Maria, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Adisa Maria, Malla, ta' Marina mill-ġurri, Slimalik Maria, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Adisa Maria, Malla, ta' Marina mill-ġurri,
Allerwih tal-purgatorju, ati jo mamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Ati jo mamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Ati jo mamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistriħu fis-slim. Sultana tal-paċi. Sultana tal-familja. Sultana tal-rozarjum. Sultana tal-rozarjum.